Rekord ġdid tal Lost and Found ta' din is-sena hekk kif mal-10,000 żagħżugħ u żagħżugħa ħafna minnhom mir-Renju Unit ġejjin apposta f'Malta biex fi tmiem il-ġimgħa jiddivertu f'dan il-festival mużikali rinomat. Il-festival li se jiftaħ l-istaġun sajfi joffri 4 tim ta' divertiment għal dawk li jħobbu l-parties f'posti sbieħ madwar Malta fosthom biswit l-Akwarju Nazzjonali, l-Armier u fl-inħawi tat-Torri l-Aħmar. Dan l-istazzjon tkellem ma' wieħed mill-pjunieri ta' Lost and Found meta żorna l-aħħar tħejjijiet qabel jibda dan il-festival mużikali. Ma setax jonqos li jsemmilna lil Annie Mac, DJ Irlandiża u preżentatriċi ta' programm ta' mużika elettronika fuq BBC Radio 1 fir-Renju Unit u fuq kollox il-moħħ wara dan il-festival. Black Coffee from Africa is a very, very big DJ at the moment. All the usual Dennis Salter, obviously Annie. A very eclectic lineup, you know, we're very happy with what we've been able to put together and bring to the island, yeah. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tkellem il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li saħaq kif dan il-festival taħalli 8 miljun euro fl-ekonomija Maltija. B'dawn il-flus qed igawdu diversi sidien tan-negozji, lukandi u ristoranti. Fid-dawl ta' Brexit, Dr. Mizzi spjega kif Malta tadotta strateġija differenti biex is-suq Ingliż li huwa ferm b'saħħtu għal dawn it-tip ta' festivals mużikali jibqa' jitkattar lejn gżiritna. Fil-fatt għandna xi 25 airport li huwa serviced minn Malta għall-Ingilterra fis-sajf u żidna minn l-ewwel ta' April Cardiff pereżempju u Exeter li huma naħseb airports importanti wkoll. Ġifieri aħna l-istrateġija tagħna l-Ingilterra fil-waqt li ħadd ieħor forsi qed inaqqas minħabba l-Brexit, aħna żidna l-capacity biex inżommu l-market share tagħna u għamilna marketing qawwi ħafna f'dan il-postijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.